l-ewwel nett nixtieq nieħu l-opportunità billi nirringrazzja kemm il-familjari tiegħi kif ukoll dawk kollha b'xi mod jew ieħor tawni lajnhom kemm lili kif ukoll l-sħabi. Naturalment il-vot tal-lum ikompli għabbina b'aktar responsabilità li rridu nkomplu fuq it-tajjeb li għamilna u naturalment nkunu rridu nkoll inwettqu dak il-programm li għaddejna f'idejn in-nies.